Tillieqa bejn dawk qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat għal min se jkun qiegħed jieħu l-aktar pagi astronomiċi f'karigi għolja maċ-ċivil jew konsulenti. Id-dħul annwali ta' dawn il-persuni f'postijiet importanti f'istituzzjonijiet li jaqgħu taħt iċ-ċivil jammontaw għal mijiet ta' eluf ta' euro kull sena. Dan kollu b'kuntrast kbir ma' dħul tal-ħaddiem Malti, ma' dħul tal-pensjonanti, mal-ġlieda ta' ħafna familji biex ikollhom biżejjed finanzi kull xahar. Fuq quddiem ta' dawk li fiċ-ċivil qed jiffangaw kemm jifilħu b'salarji eżorbitanti, wieħed isib lista mhux ħażin ta' persuni fosthom Kert Farrugia, James Piscopo, Johan Buttigieg, Joseph Kuxkieri u Frederick Azzopardi li bejniethom għandhom dħul ta' aktar minn 600,000 euro fis-sena. James Piscopo, l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, inħatar ukoll bħala Chairman ta' Arms Limited, meqjus bħala qrib ħafna ta' Joseph Muscat u għandu diversi ħatriet f'entitajiet pubbliċi fosthom fuq il-bordijiet tal-Ena Malta u Projects Malta biex idaħħal mal-100,000 euro fis-sena. Karl Stani Navarra, persuna oħra qrib il-klikka ta' Kastilja, illum il-ġurnata jokkupa kariga fih dan l-Malta fejn il-paga assenjata għal dan il-post li jinsab fih tammonta għal xejn anqas minn 90,000 euro. Hemm ukoll Robert Abela li kif kien rappurtat fil-medja fix-xhur li għaddew il-konsulenzi li għandu mal-gvern qed iwasslu biex jaqla 20 ta' eluf ta' euro. Tant li taħt amministrazzjoni laburista sas-sena 2017 kien diġà għala aktar minn 900,000 euro. L-istess jista' jingħata l Deborah Schembri, ex-segretarju parlamentari imma li issa tisservi ta' konsulent mal-gvern. Kien rappurtat li fis-sena 2018 minn dawn il-konsulenzi u servizzi oħra lill-gvern, Deborah Schembri qed iddaħħal 160,000 euro fis-sena. Pagi oħra li jmissu l-100,000 euro hemm ta' Johan Buttigieg li jokkupa l-kariga ta' Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar u li minkejja li tħabbret ir-reżenja tiegħu fl-aħħar snin kien rappurtat li kellu paga li tmissil 95,000 euro fis-sena. Joseph Kuxkieri, kap eżekuttiv tal-MFSA, ukoll għandu paga li taqbes il-115,000 euro u ma jonqos ukoll il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Frederick Azzopardi, li għandu paga fl-istess ilma. Dan kollu jistona ma' diskors ta' Joseph Muscat meta qal li jrid jagħmel lill-poplu Malti sinjur żgħir għaliex kif tixed din l-istorja huma l-ftit li qed jieħdu l-ħafna u l-poplu jingħata il-loqom.